Dan il program u adattat għal-Koleta. The local traveller would like to thank Motopoint, Gazan Mamo Insurance, Enemed, Mecca Marine Highfield and Mercury, Ministry for the Environment, European Funds and Lands, and Ministry for the Environment, Energy and Enterprise. Min fuq il-bejt ta' wieħed mill-kavalliri tal-Belt Valletta nibda l-programm tiegħi llum. Mibnija biex jipproteġu l-Belt Kapitali tagħna mill-għadu, dawn iż-żewġ kavalliri huma impressjonanti hekk kif tarhom intu dieħla mid-daħla tal-Belt Valletta. Bħalma huma impressjonanti binjiet storiċi oħra illi ssib fil-Belt tagħna li jiġbduni minn żmien għal ieħor minn għall-ħaġa u minn għall-oħra. Issallum nixtieq norbothom mal-arti u l-kultura u ftit nostalġija tal-aspett soċjali tal-Maltin illi jaf jibda b'kikrate u kelmtejn u jispiċċa f'divertiment u spettaklu. Ħanibda żjara tiegħi llum f'wieħed mill-kavalliri dan ta' San Ġagbu. Fil-waqt illi l-kavallir l-ieħor ta' San Ġwan illum il-ġurnata huwa l-ambaxxata tal-Ordni u ma tantx jara viżitaturi, dan il-kavallir huwa mimli attività f'kull perjodu tas-sena. Infatti ftit ta' snin ilu ġi restawrat u llum il-ġurnata huwa spazju kreattiv. Iċ-Ċentru Nazzjonali tal-Kreattività f'Malta. Illum ħammu niltaqa' ma' Daniela Zoppardi illi huwa d-direttur artistiku ta' Spazju Kreattiv. Ħanaraw x'għaw għaddej. Alright, Daniel, kif inti? Bonġu. Grazzi tal-liġi. Xejn, pjaċir tiegħi nixtieq illi ndur dawra ma' Spazju Kreattiv f'kull wing. Ħana raw xaw, u xikun għaddej matul is-sena kollha? Bil-qalb kollha. Nibdew minn hawn? Iva, mela. Mela kif taf, Claire, ovvjament dan huwa ċentru għall-kreattività. Allura l-idea hija li n-nies li ħajġu għaw isibu jduqu ftit mill-aħjar li l-pajjiż jista' joffri fuq livell ta' arti u kultura. Allura din hija waħda mill-ikbar galleries li għandna fejn nippreżentaw xogħol ta' arti arti viżiva, ġifieri esibizzjonijiet ta' artisti lokali u artisti internazzjonali. Fil-fatt bħalissa għandna artist lokali li qed jippreżenta dan ix-xogħol. L-idea hija li aħna m'għandniex kwiet, Kler, ġifieri aħna dejjem nagħmlu x'nivvintaw, ġifieri għandna l fuq minn 500 avveniment matul is-sena. L-artisti kemm idumu l-esibizzjonijiet tagħhom? Ġifieri biex dak li jkun jekk ikun għaddej il-Belt jgħid tara jiena probabilment inni li mort xarilu, mela hemm esibizzjoni ġdida. Probabbli ħajsibu xi ħaġa kompletament differenti, għax aħna l-esibizzjonijiet idumu madwar ħames ġimgħat. Ġifieri n-nies jidħlu u aħna dejjem inbidlu, ġifieri dan huwa waħed mill-ispazj, issa ħana raw spazji oħra, ġifieri hekk hawn esibizzjoni għal dan l-istess. Il-ġimgħat dieħla ħad tiġi u forsi l-esibizzjoni tisfel nkun inbidlet. Fimtek. U tafx forsi nara li mhux kulħadd ikun daqstant jaf bih. Iċ-ċinema li hawn ġew għax huwa vera intimu, hija ħandaħħal nittit fiha. Aħna nuru films li ma sibhomx fiċ-ċinema fis-swal il-kbar, ġew huma films partikolari mill-Ewropa u anke minn madwar id-dinja huma films li rebħu awards kbar, ġifieri daw aħna nġibu l-aħjar films li hemm
li jisiru minn kumpaniji indipendenti li ħafna drabi jkunu nominati u rebbieħa tal-aħjar awards, ġifieri pereżempju l-European Film Awards li huma l-Oscars tal-Ewropa, anke mill-Oscars ovvjament inġibu, l-idea hija li n-nies nurhom ukoll taħlita ta' films li mhux neċessarjament isibhom daqshekk faċilment madwar. Fil-fatt, Claire, ġifieri aħna ikonna films kuljum, ġifieri n-nies jistgħu flaxija jiġu jsibu xi screening ta' film u kif itnajdu kif ikunu għaw jaddu għall-esibizzjoni u jaraw xi tiġri t-teatru. Fil-fatt, tajjeb li ngħid ukoll li mhux films biss aħna nuru ġo ċ-ċinema, ġifieri aħna nuru wkoll performances minn teatri minn madwar id-dinja wkoll. Ġifieri aħna nuru shows minn National Theatre f'Londra, nuru wkoll l-opera minn New York. Ġifieri l-idea hija wkoll li ndewqu n-nies dak li jkun tiġri fis-swali internazzjonali wkoll. Fil-fatt, tajjeb li ngħid ukoll għandna l-exhibition on screen. Ġifieri aħna nuru dokumentarji fuq esibizzjonijiet ta' artisti li jvarjaw fl-istil, fil-kwalità, ġifieri in-nies ħajduqu sew jiena bdejt il-qajtek biex ejja ndew hekk ftit x'għandna xi għandi. U hekk ħajġri, ejja ħanittgħu nuru. Mela. Kemm hu intimu, vera sabiħ, jiena nħossni vera. Dan huwa ċ-ċinema tagħna. L-idea Claire, għax hija parti mill-esperjenza ta' spazju kreattiv, hija li n-nies ħajġu hawn mhix ħajmorru f'post enormi. Ġifi l-idea hija ta' intimità li inti tidħol fl-esperjenza. Ġifi kull spazju li għandna mhux iktar ma jasax iktar minn 100-150 ruħ. Xi ġmiel di l-esklussività sa ċertu punt li dduqa ftit komparata mal-kummerċjaliżmu li tant aħna mdorrijin fih. U naħseb dik illi tagħti l-arti u l-kultura tagħtik dik l-opportunità li inti tħossok ta' xejn esklusiv f'dak il-moment, wieħed minn 100 mhux wieħed minn 1000. Kull individwu li jiġi hawn napprezzaw l-isforz li jiġi hawn jħossu parti minn familja fl-aħħar mill-aħħar. Allura l-idea iċ-ċinema ġifieri hija familja, hemm nies li jiġu regolari hawnhekk, li lhom jiġu hawnhekk kemm ilu miftuħ spazju kreattiv fil-fuq minn 20 sena, jgħidulek jiena niġi hawnhekk għax hawnhekk napprezzah joġobni. U l-idea hija wkoll li huma mhix ittara l-film il-bogħod ħafna, inti parti minnu, anke kif huma ffilmjati ċertu films, bdejna jitkellmu fuq l-opera, fuq it-teatru. Inti parti mill-esperjenza li tara, ġifieri jekk int ma taffordjax ovvjament tmur kull ġimgħa. Inti qed tiġi hawn ħa tara u sabiħ ukoll Claire għax in-nies jgħiduli anke mhumiex fl-opera jew hekk jgħiduli ġej darba. Kif jaħdmuh juruk kif inħadmet l-opera, ġifieri daw tara l-krus kif issa għamlu s-settijiet, l-atturi jirreħersjaw, jispjegaw l-istorja ta' madwar. Ġifieri hemm sforz ikbar ukoll mill-produzzjonijiet biex iġibu udjenzi ġodda u jifhmuhom fl-aħħar mill-aħħar x'sa jkunu ħajraw. Ara dal-ispazju kemm interessanti hawn, isu jala ekku. Hawnhekk ovvjament kienet għamlet żmien l-istamperija tal-gvern, jiġri dan il-ħol il-kbir kienu fejn kienu jistampaw il-gazzetta tal-gvern, jiġri għandna magni biex kienu jagħmlu t-typografi tagħhom, jiġri nippruvaw nirrestawrawhom ukoll. Jiġri dejjem ngħidu dija dan huwa spazju storiku li ġie adattat mod sabiħ ħafna għall-arti. Binjija opra ta' arti. Ija, ġifieri mhux biss tiġi tara x-xogħlijiet artistiċi, immanka tipprova tifhem pereżempju dan il-kavallir kif inhu wara hawn taraġġ pereżempju. U tittajt illa dan huwa ta' żmien il-kavalliri, ġifieri dak taraġġ il-binja tiegħu. U l-mod ta' kif inhu mibni. Hawnhekk qegħdin taħt, ġifieri il-taraġġ il-kbir l-entrata prinċipali li ġejna minn fuq. Hawnhekk Claire kif tista' tara din hija wkoll spazju ikoniku nista' ngħidlu tal-kavallier ta' spazju kreattiv. Hawnhekk kif tista' tara għandna music
hall fej konna numru ta' konċerti. Ġifiri, mhux biss klassiċi, manka bands kontemporani, lokali. Ovvjament l-akustika hija tajba ħafna, mbena b'mod biex l-akustika taħdem tajjeb. Ġifiri llum bħalissa u l-pjano, ma ġieli jkun hawn bands. Iwa, ġieli jkun. Jinġieli rajt rappreżentazzjonijiet hawn ukoll. Ukoll teatru jkollna. Puppet theater kien. Minn kollox nivvintaw hawnhekk. Dejjem nippruvaw l-ispazji li għandna nużaw b'mod versatili ħafna u b'mod kreattiv ukoll. Wieħed mill-ewwel spazji li ġie restawrat ġo dan il-Kavallir huwa t-teatru żgur, xina niftakru fil-teatru. Teatru huwa ikoniku, probabbli anke int. Restajt fih, ġifieri. Tajjeb li ngħidu, Claire, ġifieri, di xi ħaġa sabiħa li n-nies japprezzaw ukoll li anke kif ġie restawrat il-post għandek din il-link ċara bejn l-istorja ta' din il-binja u il-kontemporanju. Ġifieri n-nies li ġejjin hawn dejjem itjgħixu partijiet mill-istorja ta' din-dinja li għaddet minn. Dan kien fil-fatt it-teatru kien il-ġibjun ta' dan il-Kavallir. Eżatt, dak kien ġibjun fejn kienu jaħznu, ġifieri l-idea tal-Ingliżi kien li jaħznu l-ilma għall-belt. Dak kien part ukoll minn proġett li ttaraw ġifieri anke l-ismijiet ta' place li kellna f'dawn l-aħħar snin fix-xogħol. Spazju ieħor intimu li dejjem sa ċertu punt ukoll anke fih innifsu kien l-ewwel wieħed qisu ta' sfida għal Malta għax tittaħdem in the round, jiġifieri għandek u ġieħ ta' ras kbira l-kulattu. Mela, dil-biċċa fejsa nagħmluha lil hawn. Allura għandek dak l-element kreattiv. Iva. Senna ħanidħol naqra hekk ħanħoss dis-sensazzjoni. Imma taf qed ngħidu hekk ukoll, jeżistu jkun hawn u importanti ħafna diversi workshops u opportunitajiet matul is-sena biex kull min ikun imħajjar apparti minn jiġi u jara jibda jinvolvi ruħu. Aħna parti mix-xogħol tagħna, apparti ovvjament nitkellmu fuq eċċellenza artistika, l-kwalità tax-xogħol, hija wkoll parti mir-rimit ta' spazju kreattiv huwa li jraw hemm nis ġodda. Allura kif it-tajtajja aħna jkollna master classes biex inrawmu nies f'dan il-każ fit-teatru. Mhux biss biex jirreċtaw, Claire għax dik hija importanti wkoll, imma li jkollna nies fuq wara, stage management, set design, id-dwal. U anke ma nistax ma nsemmix kif qegħdin hawnhekk dal-ispazju wkoll għaddej bħalissa żigużajk il-festival li kważi tista' tgħid li issa parti mill-istabbilixxa ruħu fil-kalendarju tagħna. Ra żieda però għalina li qegħdin fl-arti u naraw l-importanza ta' kif iħossuhom it-tfal mhijiex biżejjed. Jiena ovvjament kif taf għamilt żmien bħala direttur ta' żigużajk u dejjem kont inħanbaq l-importanza li t-tfal nintroduċuhom minn età żgħira għall-art u l-kultura. Jiġifieri dija xi ħaġa essenzjali, mhux li jaraw ix-xogħol, issa tgħid li ma inti ġej mis-settur tal-arti. Hemm studji sħaħ juru kif nies li esperjenzaw l-arti għandhom għejxien aħjar. Iħarsu lej il-ħajja perspettivi iktar pożittiva. Jiġifieri din huwa bżonn. Jiġifieri di li l-arti huwa hija xi ħaġa passatemp jew li nagħmluha kultant żmien. Hija idea żbaljata. Jiena nemmen u hemm studji juru li l-arti għandu jkun bżonn u neċessità mhux għat-tfal biss imma l-komunità kollha. Minn dik id-doża kreattiva għal ftit socializing kif jgħidu l-Ingliżi, u nfatti għal Ingliża ħa nagħmilha għax sejra issa f'post li sa minn meta nfetaħ fl-erbajnijiet kiseb din il-popolarità u għadu sal-lum jagħtik dik l-opportunità biex tesperjenza dak ir-ritwal li ġej minn żmien l-Ingliżi ta' kikra te fil-porċellana waqt li ta' jitkellma mal-ħbib. Għażilt li nagħmilha mal-ħabib tiegħi l-artist Kenny Zammit Tabona, li għandu passjoni li jpitter b'mod vibranti bil-watercolors u ħoloq diversi xogħlijiet. Kenny huwa wkoll id-direttur artistiku tal-Valletta International Baroque Festival u l-Baroque Opera Festival.
kienet inti kontat li dan il-post meta tlekejja ħa nistidnek għall-kikra te għandu assoċjazzjoni miegħek u mal-familja tiegħek. Ħafna. Nisponi hekk ma kienx għal dan il-post ma kontx neżisti għax hawnhekk iltaqgħu ma bid-dadi. 1950 kien hemm operetta u l-mami kienet hawn. U dadi kien ħabib ħafna tal-producer Nossi Girlando u raf tidbella s-soltu tal-mami fuq l-stage u ħa grazzja maħħa u saqsija biex tiħu t-temir. Oh, u saqet namlu, aħna musta nizzewġu, ok? Imma, imma uwa Uwa post illi anka naħseb jirrifletti illi Malta dejjem kienna soċjetà illi tħobb tissoċjalizza u forsi l-kultura tat-te li ġejja minn żmien l-Ingliżi b'għajna ġorruha. Daddy Paris li kien kif tajt tal-familja tiegħi Ingliżi as they say patentjati, it-te kien ritwali, it-te dejjem kien ritwali fil-żewġ naħat tal-familja. Ġifiri, tef l-erba u nofs. Titwielet u tittejx familja li tkun ikkulturata biex inti tkun bniedem ikkulturati jew hija tista' takkwista intu tikber forsi? Ngħid li takkwista intu tikber. Okej. Kif? Il-familja tiegħi kien hemm diversi membri tal-familja tiegħi, pereżempju, li influenzawni ħafna għall-qari, pereżempju, kelli tzia Vera li kienet dejjem, ġifieri tsajjar fil-kċina, tħawad borma bit waħda u biktieb ġol l-oħra u kollok dejjem kien jinħar ilha l-kel, insomma, kuna nitqu. Qed nieħu gost li semmejt il-ktieb. Għaliex il-ktieb naħseb huwa l-ewwel aċċess li tifel jew tifla jista' jkollu għad-dinja u ġvera. U peress li jiena kont tifel uniku, ġifieri il-kotba kienu kif tajt il-ħabib tiegħi. Nixtieq nagħmlu ftit referenza għal minu artistiku u xi tfisser għalih il-kultura u għal min mhuwiex artistiku imma huwa spettatur tal-kultura li wkoll għandu post f'soċjetà ikkulturata. Wieħed mingħajr ieħor ma jiżistgħux jiżistu. Dejjem ngħid, jiena pereżempju kont ħafna snin nagħmel ir-reviews tal-mużika. Ħafna snin. U dejjem kont nikteb mhux bħala mużiċist, imma bħala spettatur, bħala membru tal-udjenza. Għax jiena ngħid li l-membri tal-udjenza huma dawk li qed jirċievu il-messaġġi mużikali artistiċi mill-palk. Imma m'hemmx għalfejn tkun pereżempju tifhem fl-arti viżiva biex inti tmur u tapprezza biċċa xogħol tal-arti. Xi ħaġa trid tkun taf, imma dejjem trid dejjem hemm xi informazzjoni li trid tkun taf. Issillum il-mostri speċjali, ġifieri jkun hekk espożizzjoni, dejjem jkun hemm spjegazzjonijiet, timelines, ġifieri meta jagħmlu xi ħaġa l-curators tal-exhibitions. Ikollhom f'moħħhom f'min forsi ġejjara. Jien dejjem jinteressani dal-kunċett ukoll illi naħseb illi n-nies joqogħdu lura milli jibdew l-interess tagħhom lejn l-arti. Forsi għax iħossuhom li ma jifhmux, li ma jafux. M'hemmx għalfejn tifhem. Le hux. Le. Jiena ngħid hekk tħobb affarijiet sbieħ. Hekk tħobb kif tajt tara affarijiet sbieħ. Tesperjenza. Dejjem trid tistmur u mbagħad hemm il-kurzità naturali tal-bniedem li dejjem jiena hekk tgħallimt dak iż-żmien ma kenniex internet, ma kenniex l-aċċess għall-kultura u l-knowledge li għandna llum li taf żbuttuna, laqgħa żbuttuna kważi titkellem lill-mobile u hemm kollox jiġi waħdu. Kollok tmur l-biblioteka jew l-librerija tal-università, ċifi ġbiċċa xogħol kbira. U jien kelli dak iż-żmien l-ewwel lista tajt coffee table book tal-arti l-veru sabiħa li kont xtrajt, ġifieri The Golden History of Arts ta' Paul Hamlin, li huma dawn il-pitturi tal-kollezzjoni ta' Peggy Guggenheim kien hemm ta' Maxon, Stuto Marino Marini, wara. Qatt ma kont rajthom.
qatt. Imminti ma stħajċ, per eżempju, li ma tkunx taf xi ħaġa x'inha nemmen illi meta jistħu n-nies joqogħdu lura. Għax imma timma nistaqsija oħtilef. L-aħħar ħaġa li nixtieq nistaqsik. X'inhuma l-ingredjenti biex tħajjar aktar nies fl-opinjoni tiegħek jersqu lejn il-kultura u l-arti? Jiena ngħid li xi ħadd li jħobb l-affarijiet żbieħ jħobb jaqra. Jħobb jisifer, jara kif tajt il-majestrija ta' bliet bħal Pariġi u Ruma. Għandu kif tajt jikun iżjed apert għal-kultura. Għax il-kultura mhux xi ħaġa Maltija, Taljana, Ġermaniża. Dallu issa sirna global. Tini xi ftit idejat konkreti ta' x'jistgħu jagħmlu pereżempju tfal, il-ġenituri, to increase it, pereżempju na faqbad it-tifel u ġi ssibt filgħodu jew il-ħadd filgħodu ġibu u jara xi ħaġa. Aħna ngħidlek di. Xi tliet snin u qabel COVID kellna konferenza fuq l-opra. Opera Europa. Opera Europa jiġifieri mhux Europa biss, imma id-dinja kollha, l-opra kollhom kien. L-opra kif tajt qiegħda fi kriżi. Imma mhijiex fi kriżi, pereżempju, il-Ġermanja. Taf għaliex? Għax minn żmien żemżem, kull xahar it-tfal tal-iskola jieħduhom l-opra, ta' jaraw l-opra jew ballet. Ara daw imdorrijin. Ma kendom tfa. Iġifieri, jafu l-opri, jafu Traviata, u Lohengrin, u Ġodopri, Tezgeski, volla. Iġifieri, minn bċkunitom, issa l-opra hija, kif tajt, fiha nifisha, aħna l-Maltin ngħidu għamilna opra. Iġifieri, għamilna ħaġa kbira. L-opra kif tajt għandha ġo fiha il-kant, il-mużika, l-orkestra, il-xenarju, l-acting, għaw drama. Kollox inkorporat. U l-udjenza m'għandix għalfejn, pereżempju, li tmur tara l-opra, inti taħseb xi ħaġa li inti qed tmur tara l-opra li biss il-kom. L-affarijiet inbidlu. Mhux tal-jekk, mhux sa għandna titles. Għandna pereżempju t-teatru Manuel dejjem nagħmlu il-titles bl-Ingliż u bil-Malti. Eżatt. Jiġifieri hekk ma tifhimx bit-Taljan. Jew anke pereżempju x'imdaqqiet anke bit-Taljan ftit diffiċli meta jkunu qed jikantaw, ftit diffiċli tifhimhom, jkun hemm is-titles tkun taf kollox. Eżatt, eżatt. Jiġifieri hija hemm qed isiru modi biex tkun iktar aċċessibbli u għall-interess li rridu nikkulturaw. Taf l-istorja. Iktar u iktar. Ħajja waħda għalfin.